Nsellmilkom dan ir-rapport mill-Parlament Ewropew li darba huwa minn Strasburgu fejn għaddew ħafna rapporti mill-plenarja. Fosthom hemm ir-rapport dwar il-feasibility tal-Eurobonds, jiġifieri dwar il-ħruġ ta' bonds mill-Unjoni Ewropea. Biex ikolkom idea dwar dan is-suġġett, iridu ngħidu li waħda mill-problemi fl-Unjoni Ewropea kienet li dawk il-pajjiżi li waqgħu fi kriżi ma sabux, inħabba riski kbar ta' pajjiżhom, ma sabux min iselfilhom meta rridu ibiegħu il-bonds. U allura kienu f'riskju ta' falliment kieku ma kienitx għall-Unjoni Ewropea li waqfet dak li jgħidulu il-Fond Ewropew ta' Stabilità biex iselfilhom u fil-fatt Malta kienet ikkontribwiet sew għal dak il-fond temporanju anka għal dak il-fond permanenti biex isellef lill-Greċja, lill-Irlanda, lill-Portugal u dal-aħħar anka lill-Spanja. Il-puntu illi dawn il-pajjiżi jew ma sabux biex jisselfu jew inkella jsibu biex jisselfu brati għoljin bħalma ġralja l-Italja fi żmien Berlusconi li kienet itressaqa f'xifer ta' falliment għal dan ir-raġuni illi mbagħad il-pajjiż ma jkunx jiflaħ għal dawk li max għoli inħabba riskju għoli. L-idea hija illi l-Unjoni Ewropea jekk hija bħala Unjoni b'saħħi ta' daqs l-Unjoni tal-Istati Uniti. Għaliex ma tagħmilx bħal gvern federali tal-Istati Uniti u joħroġ bonds u f'isem l-istati kollha. U fil-każ tal-Unjoni Ewropea toħroġ bonds f'isem il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u bekk Malta u l-kumplament tal-membri stati jkun jistgħu jisselfu b'imax baxx għaliex l-Unjoni bħala Unjoni hija b'saħħitha ħafna, speċjalment meta tinkludi l-Ġermanja u Franza. Din is-soluzzjoni hija tajba, però hija simplistika wis għaliex hemm warajha problemi. Il-problema hi illi ma jistax tistenna pajjiż l Malta, l-Ġermanja jagħmel tajjeb għad-djun ta' pajjiżi oħra li mingħajr kundizzjoni ta' xejn jkomplu jonfqu jiddejnu u tistenna li xi ħadd pajjiż jiggarantixxi id-djun tagħhom. Dan ma nistennax. U għalhekk aħna fir-rapport li jiena shadow rapporteur, ġifieri jiena kont qiegħed ninnegozja f'isem il-grupp tiegħi, il-grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament ma' Sylvie Goulard li kienet mill-Liberali u anka kien hemm ukoll mill-Konservattivi u negozjajna dan ir-rapport li issa ġie għadda mill-plenarja, jitratta il-skema ikkumplikata fejn id-djun ta' il fuq minn 60% ta' dawk il-pajjiżi li għandhom daqshekk dejn għoli, jidħol ġo fond fejn ikun irid jitħallas żmien fuq medda ta' 25 sena. Bekk il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea mbagħad ikollhom dejn taħt is-60 u allura wieħed ikun jista' jaħseb biex joħroġ dawn il-bonds f'isem l-Unjoni Ewropea. Xi ħaġa li tajnihom anke l-kulur, hemm dawk li ngħidulhom il-blue bonds u anke kellna bonds jew inkella dejn red biex nuru dak li jeċċedi s-60 u dak li jaqgħu taħt is-60. Li rridu ngħidu huwa li l-Ġermanja għadha kontra din l-iskema, il-Ġermaniżi ma jridux jagħmlu tajjeb għad-djun ta' kulħadd u mattihom xtort għax huma l-iktar b'saħħithom u jibżgħu li kulħadd mbagħad jaqa' jistrieħ fuqhom. Però huwa kwestjoni ta' proċess għaliex nafu jekk veru rridu li din il-kriżi tispiċċa u naraw li ma tkomplix bil-fors iridu sibu soluzzjoni. Waħda mis-soluzzjonijiet minn ta' quddiem li jinna nimbuttaw sena sħiħa u nisperaw li bil-mod il-mod konvinzjoni l-Ġermanja taċċetta li taqsam il-problema fi tnej bħalma semmejna biex iż-żona euro ma taġax tiffaċċja din il-kriżi. U bekk l-Unjoni Ewropea bħalma tagħmel l-Istati Uniti tal-Amerika xi darba forsi fi żmien ta' 10 snin nafu li jrid ikun hemm tibdil fit-trattat biex dan isir, però aħna għandna soluzzjoni anke x'jiġri minn issa sakemm jitbiddel da trattat biex joħorġu dak li ngħidulhom djun parzjali. Suġġett tekniku, però naf li jikkonċerna lilna għaliex aħna bħala membri tal-żona euro u membru wkoll tal-Unjoni Ewropea ma nixtiequx li narġgħu naraw din il-kriżi li ġabet tant tbatija fil-pajjiżi stati li ġew affettwati. Niqaf hawnhekk u nsellmilkom.